Fit-tmiem laqgħa dwar l-immigrazzjoni f'Malta ntlaħaq ftehim bejn il-5 pajjiżi parteċipanti għal tfassil ta' mudell għall-iżbark u rilokazzjoni tal-immigranti li jiġu salvati fil-Baħar Mediterran. Bil-veduta tal-port il-kbir fl-isfond 5 Ministri Ewropej inkarigati mill-immigrazzjoni iltaqgħu sabiex jiddiskutu l-immigrazzjoni lejn l-Ewropa. Din kienet waħda mill-inizjattivi li ttieħdu fl-aħħar xhur sabiex tinstab soluzzjoni għal kriżi umanitarja li laqtet il-Baħar Mediterran. Kriżi umanitarja li pajjiżna minħabba l-qagħda ġeografika tiegħu jinsab propju f'nofsa. Kien għalhekk floku li pajjiżna jospita din il-laqgħa li attendew għalija l-Ministri tal-Intern ta' Malta, Italja, Franza, Ġermanja u l-Finlandja li għandha l-Presidenza tal-Unjoni Ewropea. Għall-laqgħa attenda wkoll il-Kummissarju Ewropew għall-Migrazzjoni Dimitris Avramopoulos. Wara laqgħa li bdiet kmieni filgħodu u spiċċat wara nofsinhar, il-Ministri laħqu ftehim u fasslu dokument li la darba jsib l-appoġġ tal-maġġoranza tal-membri tal-Unjoni Ewropea se jwassal sabiex il-pis tas-salvataġġ u rilokazzjoni tal-immigranti jinqasam bejn il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Fit-tmiem konferenza tal-aħbarijiet dwar l-eżitu tal-laqgħa, il-Ministru għall-Intern Michael Farrugia qal li dan il-ftehim se jara li mhux pajjiżna u l-Italja biss jerfgħu il-pis tal-immigrazzjoni. Il-ftehim huwa li ħanboġġuh quddiem il-Membri Stati jdersqu l-quddiem u mhux dejjem bil-fors Malta jew l-Italja kif inhi llum. Imma li tkun hemm iktar pajjiżi li jipparteċipaw fil-diżembarkazzjoni u anke fir-relokazzjoni biex dak illi ġie konkluż illum kapaċi jkun suċċess. Il-Ministru Farrugia spjega kif il-pjan se jara li l-pajjiżi Ewropej l-aktar mill-quta bħal Malta ma jġorrux dan il-pis weħidhom. Madankollu huwa fisser dan il-ftehim bħala l-ewwel pass u issa jmiss li dan jiġi milquh mit-28 pajjiż Ewropew waqt laqgħa tal-Kunsill tal-Ministri għall-Intern fit-8 ta' Ottubru li ġej. Il-proċess jiddependi u għandu diversi stadji oħra. L-ewwel ħaġa jiġi ppreżentat f'Ottubru bħal mat fil-Kunsill tal-Ministri għall-Intern wara illi jekk jiġi aċċettat minn maġġoranza jew minn kulħadd inkunu nistgħu mbagħad naraw kif nistgħu nboġġu dak li hemm miktub fil-prattika. Għalli ġew diskussi wkoll id-dgħajjes ta' qdiet mhux governattivi li jagħmlu xogħol ta' salvataġġ fuq il-baħar u li ħafna drabi kienu soġġett ta' kontroversji kbar. Konsidrajna wkoll jekk ikun hemm l-NGO boats kif għandhom ikunu ikkontrollati u kun hemm ċertu regolamenti anke min-naħa tal-flex states tagħhom illi anke meta jagħtu liċenzja jagħtuha lil verament huma dawk l-NGO boats li kapaċi jagħmlu salvataġġ fuq il-baħar u mhux lil kulħadd. Huwa spjega kif il-ftehim u d-dokument infassal jinkludi wkoll formola sabiex tingħata għajnuna lil dawk il-pajjiżi li jkollhom piż kbir wisq xi ġorru bl-immigranti li jkunu ġew salvati. Fit-tweet il-Prim Ministru Joseph Muscat laqa b'mod pożittiv l-eżitu ta' din il-laqgħa dwar l-immigrazzjoni f'pajjiżna u filwaqt li rrikonoxxa li dan kien pass importanti qal li dan għadu biss l-ewwel pass għax is-suċċess tiegħu jiddependi minn appoġġ aktar wiesa' ta' Ministri Ewropej. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.